Bejn l-2014 u l-2015, l-ammont ta' ġenituri li spiċċaw ħalsu parti mill-miżata għat-childcare ta' wliedhom għax fallow iktar minn kemm stabbilit fir-regoli naqas bi kważi 40%. Tarif li kiseb One News juri li fl-2015 kien hemm 5,105 titfal li benefikaw mill-iskema ta' childcare centers b'xejn. Minn dawn kienu ftit inqas minn 17% li kellhom iħalsu parti mill-miżata. Tnaqqis drastiku meta mqabbel mas-sena 2014 li rat mal-55% ta' dawk li benefikaw mill-iskema iħalsu d-differenza fis-siklif. Kull sena s-sijat ta' siklifu ta' 15%. Dan ifisser li jekk it-tfal ma jattendux 15% ta' s-sijat ibbukjati, il-gvern iħallasom xorta. Iżda jekk dawn jinqabżu, allura l-ġenituri jridu jikkontribwixxu. Dan l-ammont kien deskritt bħala ammont raġonevoli minn tobba li tkellmu ma' One News. F'kummenti ma' One News imxandra nhar it-tnejn, Clyde Caruana, chairman tal-ETC, qal li s-sistema ta' dan it-tip tgħin biex l-iskema ta' childcare b'xejn tkun sostenibbli u li tiġġieled l-abbużi. Imkien fid-dinja ma teżisti sistema daqstan ġeneruża bħalma hija dik Maltija. Ġifieri li qed ngħidu li jekk tliet xhur minn tnax it-tfal tiegħek ma tibatomx f'childcare, inti ma tħallas. Din propju ġiet id-diżinjata b'dal-mod biex kemm jista' jkun naqtaw l-abbuż il-koll nafu li ta' b'xejn kulħadd jieħu pjaċir li jbukja kemm jista' u iwa naħlu mbagħad hemm il-gvern jagħmel tajjeb.